Ir-Renju Unit fakkar jum it-tifkira quddiem il-monument f'Cenotaph f'Londra fejn tfakru il-vittmi tal-ewwel gwerra dinjija. Ir-Reġina Elisabetta II ma attenditx minħabba uġigħ f'dara. Din iċ-ċeremonja kellha tkun l-ewwel waħda li r-Reġina tirritorna fil-pubbliku dan ix-xahar wara li ftit tal-ġimgħat ilu kienet l-isptar u t-tobba ordnawla sabiex tistrieħ. Iżda sigħat qabel iċ-ċeremonja ħarġet l-aħbar li r-Reġina mhux se tattendi. L-attenzjoni kienet fuq bin ir-Reġina, il-Prinċep ta' Wales Charles. Wara appoġġa l-fjuri id-Duka ta' Cambridge, il-Prinċep William. Preżenti wkoll kien hemm il-Prim Ministru Ingliż Boris Johnson li anke poġġa il-fjuri fuq il-monument. Fiċ-ċentru tal-gallerija minflok ir-Reġina kien hemm id-Dukessa ta' Cambridge Kate Middleton. F'69 sena ir-Reġina Elisabetta ma attenditx għal din iċ-ċeremonja 7 darbiet. Apparti din is-sena 4 darbiet minnhom ma attenditx minħabba li kienet imsifra u darbtej għax kienet qilha. Malta wkoll kellha sehem f'din iċ-ċeremonja hekk kif bħala membru tal-Commonwealth flimkien ma' pajjiżi minn din l-għaqda poġġew il-fjuri biswit dan il-monument. Dawn tpoġġew mid-Deputat Kummissarju Għoli tar-Renju Unit Daniel Attard.